Il-ġimgħa wara nofsinhar sar il-funeral ta' Twani Aġus missier deputat Speaker David Aġus bi knisja miżgħuta bin-nies tinġabar biex ittieħ l-aħħar tislima. Twani Aġus li kien miżżewweġ il-Marija u kellu żewġ tuliet jibqa' mfakkar għall-involviment kbir tiegħu fl-isports huwa kien plejer u anke referee huwa ħsieb lobiet kemm fl-istadium tal-Gżira u kif ukoll f'Taqali. Fl-omelija tiegħu fil-Knisja Arċipretali tal-Imsida Dun Ewkar iż-Żammit qal li Twani kien maħbub u dejjem spikka f'kull irwol li kellu. Huwa kien persuni li meta tħares lejh mill-ewwel tiġi f'moħħok il-kelma fiduċja. Kieku kelli l-iskrivir, hekk naħseb, bniedem tal-fiduċja. U mhux biss, imma l-bniedem li bieġeb għal din il-fiduċja li ħafna jewlew fih. L-ewwel qabel kollox għal il-bierek u l-kumplament tan-nies ċittadini li wkoll urew fiduċja fir-responsabbiltajiet li ġie affarijiet. Twani Aġus ġie deskritt bħala persuna li qatt ma nesa l-Alla anki fl-aħħar ta' ħajtu, anki meta kien ikun l-aktar imħabbat huwa dejjem fittex li jsib lill-Alla u dan kien xempju f'ħajtu kif dejjem żamm il-valur u dejjem ħaddan miegħu twemmin. Twani Aġus laħaq President tal-Mafa fl-1999 minn barra diversi kariki fl-istrutturi tal-MFA fosthom bħala membru fil-Kunsill u għamel 23 sena fit-tmexxija tal-Mafa u propju kien għażel li ma jerġax jikkontesta fit-tmiem l-istaġun li għadda. Preżenti għal-funeral kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-Speaker Angelo Farrugia, numru ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Parlament u kif ukoll diversi uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista.